Il-Gvern ta' Robert Abela attwalment m'għandu ebda soluzzjoni konkreta għaż-żieda sproporzjonata fil-prezzijiet. Realtà illi qed tkun ta' sfida kbira għal familji Maltin u Għawċin li qed jaraw l-ispejjeż tagħhom jiżdiedu minn xirja għall-oħra. Per konsegwenza li qed ikomplu jwettqu sagrifiċċji kbar bil-middle class titnaqqar għal kollox. Ta' filwaqt li bosta persuni stqarrew ma' Net News li spiċċa iż-żmien illi kien jirnexxilhom ifadlu flushom u minflok issa paga għandha xort isservihom sal-aħħar tax-xahar. Fid-dawl taż-żieda fl-inflazzjoni u żieda fl-ispejjeż Net News taqsa lil uħud mill-membri tal-Kabinett ta' Robert Abela x'soluzzjoni għandu il-Gvern. Surrealment, is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa-Civelli qalet illi il-miżuri mħabbra fl-aħħar budget qed jgħinu sabiex il-Maltin u l-Għawċin jgħixu ħajja komda. Dan wara l-istaqsejnija għalfejn il-Gvern ma jridx ineħħi t-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola. Ħanirreferik tħares lura lejn il-budget li għadu kif għadda s-sena li ġejja u hemm diversi miżuri li jindirizza u jkompli jgħin il-poplu Malti u Għawċi jgħix ħajja komda u jgħix ħajja ħjar minkejja id-diversi sfidi kif għadni ngħidlek li d-dinja għaddejja minnhom. Ġifieri bħalissa l-poplu Malti u Għawċi qed jgħix ħajja komda u ħajja ħjar. Jekk isaqs il-poplu Malti u Għawċi ifissirlek kif raba barra minn Malta kontijiet imqabbla mal-kontijiet li jirċievu huma xejn simili għal dak li jirċievu fil-letterbox tagħhom fil-kontijiet tad-dawl l-ilma pereżempju. Il-pagi huma wala. Il-pagi tal-Malti. Barra minn Malta. Ngħidlek tiċċekkja wkoll qabel il-pagi tal-ħaddiema barranin mal-ħaddiema Maltin. F'Malta l-paga medja hija ta' ftit aktar minn 22,000 euro fis-sena, ammont illi skont iċ-ċifri maħruġa fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli mhux biżżejjed biex bank isellef il-flus għal persuna single biex tixtri post. Dan kif iċ-ċifri uraw illi tal-inqas persuna tkun qed iddaħħal mal-25,000 euro fis-sena. Iżda mhux hekk biss. Dan kif meta l-paga medja kienet effettivament ikkumparata ma' pajjiżi Ewropej oħrajn, sibna li hija ferm inqas mill-medja ta' 45,000 euro fis-sena fl-Irlanda, 39,000 euro fi Franza, 52,000 euro fl-Awstrija, 49,000 euro fil-Ġermanja u 33,000 fil-Portugal, segwita mill-Italja b'27,000 euro. Bil-lista tibqa' sejra. Dan fil-waqt li l-ġimgħa filgħodu Net News staqsa wkoll lill-Ministru Ġatjan Abela bil-Ministru jisħaq li kun qed jikdeb jekk jgħid illi l-miżuri tal-budget solvow il-problema tal-uli tal-ħajja. Nista' ngħid li jekk taffejna jew solvejna il-problema tal-uli tal-ħajja qed nikdeb jekk ngħidlek li hu hekk. Għal-daqstant, f'dan l-istadju, kollox qiegħed jindika li l-Gvern m'għandu ebda soluzzjoni kif hu b'mod fatwali se jkun qed irażżan lil din l-isfida.